Għal 5 sena konsekuttiva, is-Sinjura Michelle Muscat elbet kull xnija ta' dubju u temmet b'suċċess l-awma annwali tagħha b'risq il-Fondazzjoni Marigold. Għalkemm fuq l-art kienet ġurnata tipika sajfija b'xemx taq l-ankri, fuq il-baħar kienet storja ferm differenti. Dan hekk kif matul il-jum, il-forza tal-baħar kienet waħda qawwija, forza minn 5 għal 6. Apparti il-kurrent b'saħħtu li kellha taffaċċja, l-edizzjoni ta' din is-sena bl-isem Tales End kienet l-itwal qawma lis-Sinjura Muscat qatt pruvat. Qawma twila 14 kilometru. Fil-fatt qabel qabdet triqitha lejn il-punt ta' tluq, is-Sinjura Muscat minkejja l-ottimiżmu tagħha spjegat kif din id-darba il-fortuna ma daħqitilha xejn. Konxi bl-isfida ferm diffiċli qudiemha, kienu ħafna li offrew lis-Sinjura Muscat kliem ta' kuraġġ fi triqitha lejn il-pont tal-qammieħ. Preżenti fuq id-dajsa kien hemm ukoll Solejl, it-tifla tas-Sinjura Muscat li tat tannieqa kbira lill-omma u sikwit offritilha kliem ta' kuraġġ. Kienu 11:05 li s-Sinjura Muscat qabżet sabiex bekk immarkat il-bidu għal din l-isfida ferm diffiċli. Tul l-awma tagħha li ħadet madwar 5 sigħat, wieħed seta' jinnota l-kurrent qawwi tal-baħar b'mewġ għoli madwar metru. Madankollu xejn ma waqqaf lis-Sinjura Muscat u għal ħabta tal-4-10 hija temmet l-awma tagħha b'suċċess fejn intlaqat b'ċabċib minn dawk kollha li segwew l-awma tagħha fl-inħawi tal-aħraġ tal-mellieħa. Fosthom kien hemm ukoll grupp ta' atleti li ħadu sehem fl-aħħar Special Olympics. F'kumment ma' One News malli telet fuq id-dajsa, is-Sinjura Muscat esprimiet is-sodisfazzjon tagħha wara li rnexxielha teleb din l-isfida. Il-baħar kien ovvjament is-soltu, issa tradizzjoni, forza 5-6 llum, imma rnexxina nagħmluha, so kuntenta ħafna li din il-5 awma għaddit ukoll. Preżenti jistennew ħerqana li s-Sinjura Muscat terġa' titla' lura fuq il-petrol boat wara li temmet l-awma b'suċċess, kien hemm ir-raġel tagħha l-Prim Ministru Joseph Muscat, gburi b'martu li jibsa kemm jibsa l-isfida ma taqta' qalba qatt. Li rridu nibdew il-lessu għal sena wara x'mill-lider ma tixtaf fil-li tiegħek. Lemma kienet diffiċli, speċjalment l-ewwel biċċa, u imma l-għan tagħha huwa importanti ħafna li permessa dilla ma jiġu finanzjati l-attivitajiet tal-Special Olympics li mbagħad 20 ta' tfal u ta' żgħażagħ jkunu jistgħu jikkompetu barra l-pajjiż u jitrenjaw matul is-sena, kif ukoll tal-Alleanza tal-Martrari fost oħrajn, jiġifieri worth it fl-aħħar mill-aħħar. It-twajl u Solejl Muscat ukoll esprimew is-sodisfazzjon tagħhom. L-ewwel ma kont mal-mami mbagħad indunajt li kienet qed tawwel id-distanzi kull sena. U kontet ninkwieta. Tough u I'm very proud of you, mama. Issa li lestiet l-isfida, f'moħħ is-Sinjura Muscat diġà beda jberren kif is-sena li ġejja se tagħmel sfida oħra sabiex tkun tista' tiġbor aktar flus b'risq il-Fondazzjoni Marigold. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.